Xebla tintuża biex isir il-ħajta sejjer. Nafa. U għanna l-options, tini ċans, tanġilx. A. Tal-Franka. B. Ta' C. Ta' sejjer. Ejla ti. Din jibsa, attenta xtriki ħafna. Tista' ċempel il-xaħat. L-program Zgur imma. Zgur? Naħseb. Ektida, għot attent. Ta' sejjer. Nixtieqa ċe. Tixti li ċe u ċe ħazina ċe tal-Franka. Entara, emmana, bas il program. Kemm għalli ġabla ta' s-safra. Għalulli, skużani, dispeċini Pablo, ma għandek mistoqsijoni, Dak tibżak. l-importanti. Għana xorta n-provore bħuk xaħġa, Ningrazzja. mela. Għala il-ħajta sejjieħ 4 filati bis. Ejwa nafa. Ma nispiegalek. Number 1. Biex ma jkunx fih 3, sewa. Tajba dik. B. Biex ma jkunx fih 5, jew ċe, għaspiċalu il-ġebel. Attent, għax din 3 question din. di ħanajlek Bosta jaffjaġi kobra. spuntalek il-xarbi għadi, jek għattaxsib sew. Tossa kobra di. Attent. Ġifieri għax mhux Jien bejta 3 u ta' 5 ma nafx ħamsa x'inhi. jew għax spiċċalu. Ja spiċċal Għaspiċalu ġebel. il-ġebel. Jibsa di. Ġebel għalfejn mhux jerġa' jġi. Fejn naf jien. Ma nafx Imma, hija. inti, Mux inti ma moħħok jemma. ħajta sejjieħu. Ajja, rispondi. Taħseb, jibsa di, Spiċċal ħin, spiċċal ħin. Naħseb iċ-ċe. Iċċe għaspiċalu l-ġebel, jiddispeċini imma le, biex ma jkunx fi 5. Għaffilli Pablo. Għal-wisna. Skużani, ta' Biex tagħmel. Konna aspetta xej aktar intelligenti, jiddispeċini. Ajja, sa' sittri. Għamur għattilet Ajja, Xorta refħuka. Mela, it-tilet mistoqsija, id-top li ssib fil-ħajta sejjeħ għal xiex ikunu hemm. It is very, very tricky this one. alright. Mela, biex tigranfa magħhom biex kun tista' jidħol fl-għalqa. Sewwa. Be, jattini ċans ma tiklab xiex. Be, biex tarmi l-borza ta' sandwich bejnietom. Deki. Taf tkun option imma Tajba. ma Jew naħsibx. ċe, għax mibni ħażin. Mibni ħażin. Taħseb. X'taħseb Tak biex inti? waħluħ il-ġebel bil-glojja. Rispondi Kollha ħżiena dar Ma risposti. jistax ikun Pablo, da asma dan għaddejtu minn ħafna dejniet. Ta' sandwich sabiħa. Tajba. Ta' sandwich, Sandwich ħelu. ta' sandwich u ta' sandwich hija ħażina għal biex tigrafa magħhom u biex tidħol fl-qata ħaddieħor. Ikella kif ħatagħmel ja ħadd?